Irridu nitalmu mill-ommijiet sabiex verament inwasslu l-politika tas-sens tad-dover, tas-sagrifiċċju u li nagħtu lil ħaddieħor mingħajr ma naħsbu fina nfusna. Irridu nuru li bl-emil tagħna inwasslu politika li jimpurta u bla dubju l-ikbar eżempju ta' dan kollu hija l-om. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-okkażjoni ta' Jum l-Om. Jekk hemm eżempju li nistgħu nixorbu minnu għajn li nistgħu niklu u nixorbu minn dalajni il-figura tal-om. U jekk irnexxinna bħala partit we soften up a bit u mhux ikonna biss iktar nisa imma naġixxu iktar bħala dik l-om illi tħobb, illi she cares, illi jinteressa biss laqwa ġid ta' wlieda, naħseb nkunu rajna trasformazzjoni vera fil-politika Maltija. Adrian Delija qal li l-om hija figura ċentrali u parti intrinsika tas-soċjetà tagħna u li f'iżjed mument diffiċli u ta' sfida żammew is-saħħa morali fil-familji tagħhom. Għalhekk għandna bżonn li jkun hemm iżjed partiċipazzjoni tan-nisa fil-Parlament li jiddeċiedu u jilleġislaw għax in-nisa u l-ommijiet jagħtu kontribut u dimensjoni li minnhom jibbenefikaw is-soċjetà u l-komunitajiet tagħna. Nemmnu li dan mhux biss huwa dritt tan-nisa tagħna fil-politika imma ħajkun rikkezza għall-Parlament tas-soċjetà tagħna għan-nazzjon tagħna illum qabel għada rridu li jkollna iktar nisa illi qed jilleġislaw, qed jiddeċiedu u qed jagħtu lis-soċjetà tagħna iktar minn dak li jxirqilha. Adrian Delija qal li fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista hemm il-persuna, mhux politika tan-numri iżda politika li tagħmel id-differenza fil-ħajja tal-persuni. Għalhekk bħallhom irridu naraw li uliedna ikollhom l-aħjar edukazzjoni u għodod biex jikkontribwixxu bl-aktar mod sħiħ fis-soċjetà li jimpurta. Dan biex bħallhom li tpoġġu quddiem net l-interess ta' wlieda mingħajr ma tistenna xejn lura, nagħmlu trasformazzjoni vera fil-politika Maltija, stqar Adrian Delija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din is-sena dan il-jum iddedikat lill-ommijiet qed jiġi ċelebrat fi żmien tal-pandemija u meta kulħadd jeħtieġ li jobdi id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Iżda bla dubju li l-ommijiet jifhmu dan is-sens ta' dover lejn xulxin. Finalment, Adrian Delija ringrazzja lill-ommijiet li qed jagħtu l-kontribut tagħhom b'ħidmithom fil-ġlieda kontra l-coronavirus li qegħdin jirriskjaw ħajjithom fil-qadi ta' dmirijietom. Ommijiet li qed isofru fil-kwiet, ommijiet li wliedhom huma fil-politika u li sfortunatament jispiċċaw fil-mira ta' attakki. Ommijiet li għamlu deċiżjonijiet favur il-ħajja u li s-soċjetà mhix qed tagħtihom appoġġ u dawk l-ommijiet li m'għadhomx magħna. Grazzi il dawk kollha illi ta' kuljum jagħtu blaqis mingħajr ma jistennew xejn. Marija Francaranza, Annet News.